هللويا. نلقاوكم إذا صحوا مالتين واوتشين على المساجي خور من جوا ريفر اوف لاف اللي متفال الناس اللي يلا تعين في دين الدار جوا ريفر اوف لاف مالتا اسمه الكلمة الملاي من أديت الملاي جزرة كاميلاري لكن وقت من تشامبيونز رانرز مالتا. آمين. فديك. Thank you. Grazzi Mulej li ġibnaw, grazzi Mr. Addis ta' din il-ġurnata. Spiritu Santu, nitolbok biex titkellem minn ġafija, nitolbok biex tgħaddi dan il-messaġġ kif għaddejtu lili Mulej, nitolbok biex tiftaħ il-qlub ta' ħuti Mulej, tiftaħ il-qlub ta' dawk is-semmija li ħajjisimgħu dan il-messaġġ biex jarfu l-urġenza ta' żmien li qegħdin ngħixu fih Mulej. Nitolbok biex nieħdu din il-kelma li hija tiegħek u mhux tiegħi bis-serjetà Mulej. Nħabba żmien li qed ngħixu fih Mulej għaliex inti Alla ġust u Alla tajjeb u perfett Mulej, għalhekk insibu l-imħabba tiegħek Mulej. Grazzi li tqajjimna biex narfu u niddixxernu żminijiet li qegħdin fihom. Grazzi Ġesu, nitolbok biex tkisser kull distrazzjoni f'isem Ġesu Kristu. Neħħu kull distrazzjoni u nfarfru kull xkiel biex nassorbu dak li inti għandek għalina biex ngħixu bħala l-poplu tiegħek Mulej u dejjem inħarsu l fuq u mhux l-isfel Mulej. F'isem Ġesu Kristu. Grazzi Ġesu. Nirringrazzja lil pastor ta' din l-opportunità biex inxandar il-kelma ma nemminx li hija kombinazzjoni għaliex il-Mulej tani messaġġ u weżżiżni għaż-żmien li qed ngħixu fih. L-ewwel ħinet nirringrazzja lil pastor li dejjem huwa obbedjenti għal vuċi tal-Ispirtu Santu, nemmen li samma lill-Ispirtu Santu biex jgħidlu biex jgħid lili u l-kliem li ġej minni mhuwiex tiegħi. Grazzi pastor, nonorawk u grazzi ta' kemm għamilt xogħol għall-Evanġelju tas-saltna tal-missier tagħna biex tkompli tkun fuq il-linja ta' quddiem u ma ddejqek l-ebda persekuzzjoni. Grazzi pastor, aħna nħobbuk. Nirringrazzja lil mara tiegħi li mhux ħanajt li tieħu paċenzja bejja ma hija support għaliex trittejni bil-fors biex immexxu l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla u kif Alla qal ħareġ il-mara min-naħa tal-kustilja tar-raġel biex tkun l-ajjutant tiegħu bħall-Ispirtu Santu u hekk nimxu l-qudiem u nħarsu l-qudiem lejn dak is-salib ta' Sidna Ġesu Kristu u nħallu d-dinja warajna biex nifukaw fuq dak li veru jiswa. Dan il-messaġġ tat-titlu u jkolli narġa' nagħżel lilek narġa' nagħżel xorta. Għaliex naf li inti ħatajni biex immexxu l-messaġġ ta' Alla ta' Sidna Ġesu Kristu. Sidna Ġesu Kristu xi darba jrid jarġa' jiġi jirrenja fuq l-art. Kristu Ġesu Alla li sar bniedem għadu qatt ma kien re fuq l-art. U l-art dal-waqt tobżoq u timmanifesta dak li l-bniedem qed jiżrala. U llum jaf ma nxandarx dak li ktiebt imma l-Mulej ta' kelma ġafija. Għaliex Alla huwa Alla perfett. Meta ngħidu li Alla huwa mħabba biss, il-bniedem faċli jaqa' f'nassa tax-xitan u jgħid Alla iħobbni kif jien. Nabbużaw l-imħabba Alla u ngħix kif irrid jien. Alla dejjem itina ċans inqumwa, imma qatt ma nistgħu nabbużaw mill-imħabba Alla. Narfu li Alla huwa mħabba għaliex huwa ddeċieda li jmur fuq is-salib biex midneb bħali tal-midinbin jagħmel triq għalija biex inqum fuq saqajja. U nieħu identità ġdida llum. U d-dnub nista' ngħidlu leh. Buċċi minn quddiem illum, id-dnub nista' nirreżistih, nista' nkissru, nobodu dnub sirt għax Sidi Ġesu żar saħta fuq is-salib minħabba wiċċi l-ewwel wieħed. Il-messaġġ tal-lum jismu totorx issa. Kważi il-ħaqt il-linja finali. Il-linja finali da viċin. Għalhekk żomm affidabbli sal-aħħar. Dan il-messaġġ mhuwiex għall-Kristjani biss, imma dan huwa
għal kull individwu li jgħix fuq l-art. Għal Maltin u għal kull proxmu ta' kull nazzjon, razza u tribu. Għaliex Alla urini li żmien tad-dispensjoni tal-grazzja wasal biex jintemm. Għalhekk il-poplu talla li jgħix fil-kumdità ta' Malta irid jieħu din l-affari bis-serjetà għaliex Alla qed jisma' il-krib tan-naħa tal-vant nofsani ta' kemm qed jixxerred demm innoċenti fuq l-art. U l-art ħatiftaħ ħalqa dal-waqt. Alla huwa ġust u l-biqji ta' qudiemu fit-tron talla waslu biex ifuru. U dak li l-bniedem qed jisra violenza, Hamas, violenza ħajitfarra fuq l-art. Mhux għax Alla kattiv, imma l-bniedem huwa kattiv, diżubbidjenti u ribelluż. Aħna Maltin x'ħanamlu? Ħanibqgħu nħallu l-kumdità ta' Malta ta' mina. Meta naraw daw is-sinjali u l-effetti, ejja llum nirringrazzjaw lill-Alla li qegħdin miġburaw fid-dar tiegħu. Għax Alla dal-waqt jiġbor il-poplu l-arusa tiegħu li mingħajr teba u mingħajr dnub. Dan il-messaġġ mhuwiex biex ibbażza, imma dan il-messaġġ huwa biex jippreparana. Meta tkun taf is-sinjali ta' żminijiet, iktar tgħix preparat. Mhux li ma tagħmel xejn, imma iktar tagħmel għal Ġesu u iktar tirringrazzjah illum. Meta l-anġli deru quddiem Alla fit-tron tiegħu fi Iżajja 6 ma qalux Alla huwa mħabba, imma Alla qalulu Qaddis mulej Alla kbir tal-eżerċti u hekk għandna nagħmlu aħna wkoll poplu River of Love li nafu din il-kelma kollha li tagħna daw ir-revelazzjonijiet kbar kemm aktar irridu niġu u naqduh fil-ħin il-Alla. Nkunu poplu ta' ordni, ma nitkellmux waqt il-qejma bejnietna għamilta jien l-ewwel wieħed, imma Alla tjarrafni llum ma tlajtx biex niterjienaw. Alla jaf għax nitilgħu fuq, Alla ħadd ma ħajitmejjel bih, Alla jaf l-intenzjonijiet tal-qalb. Ħadd ma ħajitmejjel bih. Qiegħed fejn qiegħed tista' terġa' tirritorna lura fl-ewwel imħabba dejjem. Għalhekk nirringrazzjaw il-mulej. Sibu 1 Korintin 15 minn vers 1. Illum irrid infakkarkom għalfejn qegħdin hawnhekk. Dan huwa l-qofol tal-fidi u l-mixja tagħna. Korintin 15. L-aħwa bħalissa fi żmien li qed ngħixu 2025, 12 ta' Marzu qed jitwettqu profeziji iktar minn meta kien Ġesu fuq l-art. Aħna aljenati ħafna, il-punent il-laxkajna ħafna, imma n-nies tal-vant nofsani qed jibku biex Ġesu jiftaħ dak is-siġilli. U llum ħanaraw għalfejn għadu ma fetaħx is-siġilli Ġesu. Imma xi darba ħajiftaħ is-siġilli u ħajġġudika lid-dinja bil-ġustizzja sewwa tiegħu. Vers 1. L-aħwa irrid infakkarkom fl-Evanġelju li xandarnilkom u li intom il-qajtu u li fih qegħdin iżommu sħaħ. Bih intom salvi bil-kelma li jien ħabbartilkom kemm il-darba iżommuha. Jekk ma emmentux għal xejn. Qabel xejn jien għallimkom dak li tallimt jien. Jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna. Jekk xi ħadd jgħidlek li l-Kristu qatluh il-Lut jew qatlu l-Imperu Ruman, verament għadu ma jafx x'għamel għalih Ġesu Kristu. Għaliex Ġesu Kristu iddeċieda li jmur fuq is-salib minħabba id-dnub tiegħi l-ewwel wieħed. Ġifieri jekk taraw il xi ħadd ixandar jgħidlek lil-Lut qatluh il-Ġesu biex jagħmel mibeda razzjali, biex jagħmel l-antisemitiżmu, dan mhu xejn ħlief għadu pagan u għadu ma twilidx mill-ġdid. Għaliex meta taraf x'għamel Ġesu Kristu għalik,
ma tibqax tagħmel mibeda razzjali imma tiġbed kollox fuqek. Għamilha personali. Kristu miet minħabba dnubieti. Kieku kien inti biss li temmen fih ukoll kien jiddeċiedi li jagħmilha Alla. Għalhekk fl-aħħar ta' żmien ħajmorru kollha n-nazzjonijiet kontra Iżrael għaliex qed jużaw l-iskuża li qatlu lil Kristu u kollha ħajispiċċaw l-armamenti hemmhekk f'Ġerusalemm imma fadal. Minħabba dnubietna skont l-Iskrittura difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura u der lil Kiefa u mbagħad l-12 der imbagħad lill-aktar minn 500 taħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin qed jgħid Pawlu dak iż-żmien sal-lum u xi wħud minnhom raqdu. Il-ġisem raqad, l-Ispirtu u r-Ruħ preżenti mal-mulej. Imbagħad der lil Ġagbu u lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd. Isni twelid mormi qabel il-waqt għax jien l-inqas wieħed fost l-Apostli u ma jisħoqlix nissejjaħ Apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja tal-Alla. Imma bil-grazzja ta' Alla jien dak li jien u l-grazzja tiegħu fija ma sfax fix-xejn għax tħabat ħafna iktar minnhom ikoll. Qatt li mhux jien iżda l-grazzja ta' Alla li miegħi. Imma sew huma u sew jien dan aħna xandarna u dan aħna qed nemmnu sal-lum il-ġurnata. Il-qawmien tal-mejtin. Jekk Kristu xandar li qam mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li m'hawnx qawmien tal-mejtin? Jekk m'hawnx qawmien tal-mejtin, anqas Kristu ma qam mill-imwiet, imma jekk Kristu ma qamx mill-imwiet, fiera il-predikazzjoni tagħna u fiera wkoll il-fidi tagħkom u aħna noħorġu wkoll ta' xhieda folot ta' Alla għaliex inkunu tajna xhieda kontra Alla li huwa qajjem il-Kristu mill-imwiet fil-waqt li ma jkun qajmu xejn għax hu tassew jekk hu tassew li l-mejtin ma jqumux għax jekk il-mejtin ma jqumux anqas Kristu ma kien imqajjem. U jekk Kristu ma kienx imqajjem fiera il-fidi tagħkom u intom għadkom fid-dnubietkom kieku u mitlufa wkoll huma dawk li raqdu fi Kristu jekk għandna it-tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma il-bnedmin. Kieku din ma saritx għal xejn qed nintaqgħu illum. Kieku Kristu ma qamx mill-imwiet, kieku mhux qed nintaqgħu f'dan il-post. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet. L-ewwel frott ftakruha, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ieħor ukoll isseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, l-ewwel bniedem, hekk ukoll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu jibda l-ewwel frott li hu Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu fil-jum ta' Kristu tal-miġġa tiegħu. Kif imissu? Peress li Alla huwa ordni, l-ewwel frott huwa Kristu. F'tebtejbatajn dawk li ħallewna ħutna bħalhom John Mark li ħallietna fl-irqat tal-ġisem ġimagħtejn ilu l-ewwel iqumu huma u f'tebtejbatajn aħna li aħna ħajjin l-ewwel ġenerazzjoni li mhix ħatara il-mewt fil-ġisem nissieħbu magħhom fi sħab. Grazzi mulej. Imbagħad it-tmiem meta Kristu jerħi saltna f'idejn Alla l-Missier wara li jkun ered kull ħakma u kull seta u kull qawwa għax jeħtieġ li hu isaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered tkun il-mewt għaliex Alla qiegħed kollox taħt riġlejh. Imma meta jgħid qiegħed kollox taħtu jidher ċar li kollox minn barra dak li kien qiegħed kollox taħtu. U meta kollox ikun qiegħed taħtu, imbagħad liben stess jitqiegħed taħt Alla li ikun qiegħdlu kollox taħtu. Sabiex Alla ikun kollox f'kollox. L-Evanġelju Ġesu kellu jiġi
bħala bniedem. Il-kreazzjoni l-ewwel bniedem waqa' u minħabba id-dnub daħlet il-mewt. Alla ma ħlaqx il-bniedem biex imut. Iżda sfortunatament il-bniedem iddeċieda li jirribella u jieħu t-triq tiegħu kif nagħmlu ħafna minna sal-lum il-ġurnata. Alla ġituħniena u wiegħed li jibgħat lill-ibnu. Alla sar bniedem twieled 2000 sena ilu meta waslet il-milja ta' żminijiet. Ġesu għex il-ħajja perfetta. Dik li l-ewwel wieħed jien fallejt milli ngħix. Kull bniedem għandu il-kondotta tiegħu morali falluta. Ma wħadd tajjeb lanqas min jilbes l-abjad minn barra. Nirringrazzjaw lill-Alla li wettaq il-kmandamenti, wettaq 613 il-liġi ġudajka li ħadd ma seta' jwettaqhom u wettaq id-digreti tal-Alla. Ġesu perfett mar fuq is-salib ħa il-mewta li kull wieħed u waħda minna ħaqna biex ikun is-sagrifiċċju perfett ta' dawk kollha li ser jemnu dan l-Evanġelju glorjuż tas-saltna tal-Alla. Ġesu miet mar fl-infern fl-iktar post font tal-art u peress li huwa qatt m'għamel dnub u ma kien hemm l-ebda bniedem ieħor li wettaq din il-ħaġa, Ġesu li huwa fully God and fully man, Alla sħiħ u bniedem sħiħ mar u l-mewt lilu ma setet issib xejn fih. Għalhekk Ġesu Kristu kisser l-ispirtu tal-mewt u llum ħaċwivet tal-infern u tal-mewt. U kull min jemmen fih illum jista' ikun ġustifikat. L-Evanġelju huwa tassew kbir. Kellu jiġi bniedem li qatt ma wettaq dnub biex iwettaq dak kollu li aħna ma stajniex nagħmlu. Għaliex l-ispirtu tal-mewt ħadd melbu. Illum min jemmen f'Ġesu huwa ġustifikat. Illum jista' jindem jaqbad triq u jdur 180 degrees u jgħidlu ma rridx nibqa' ngħix dik il-ħajja imma ħanejx għalik. U Alla kif jara dik id-deċiżjoni mill-qalb jiġġustifikah u minn midneb iġibu ġust. Korintin 11 minn vers 23. 1 Korintin 11 il-kelma tal-Alla tista' tiġi verifikata storikament bl-arkeoloġija u anke bil-ġeografija. Illum hawn in-nies f'dan il-post meħlusa minħabba dan l-Evanġelju glorjuż. U jista' jgħid li għadnub. Hawn min kapaċi jgħid li għadnub illum mela l-Evanġelju tal-Alla ħaj u intom xhieda tiegħu. Għandek ħajtek mibdula mela intom għadkom qed tarmu l-melħ tal-Alla fuq l-art u d-dawl tiegħu. Il-mulej tagħna sinjali vers 23. Il-mulej tagħna sinjali profetiċi biex inkunu nafu iż-żmien ta' żjara tiegħu minn qabel. U llum se naraw ftit minnhom biex ngħixu kuljum lesti. Korintin 11 vers 23. Vers 23. Jiena irċevejt minant il-mulej qed jgħid Pawlu it-twaqqif tal-Ewkaristija. Jiena irċevejt minant il-mulej il-mejda tar-rikonċiljazzjoni. It-talim li għaddejt lilkom jiġifieri lil mulej Ġesu fil-lejl li fih kien tradut
ħa il-ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu u qal dan u ġismi li jingħata għalikom għamlu dam tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel u qal dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Ħanaraw għal xiex ma nxandrux il-qawmien imma għaliex inxandru l-mewt. Aron. Grazzi mulej. Il-mulej għalinna aħna irridu naħfru lil ħaddieħor biex inkunu maħfura fit-talba tal-missierna missierna li inti fis-smewiet jitqaddes li sem tiegħek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif fis-sema ikun fuq din l-art mulej. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma rridu naħfru lil min ħati għalina. Meta ma naħfrux ix-xibka tkun f'qalbna l-aħwa. Meta narfu kemm Alla mela affarijiet għalina ma nibqgħux nitilfu ħin fuq iċ-ċuċati. Ma nibqgħux naħlu ħin fuq minn ma jaqbilx magħna. Skur inħallu x-xitan warajna u ma nħallu x-xibka fejn jaqbad il-ħobb sażmu Alla għażel qiegħba għax tintasar u joħroġ il-meraq Alla għażel qamħa bla tqiq, bla dnub għaliex din titfarrak qabel issir u mbagħad tarġa' ssir. Imtaqba ħobb sludija imtaqba għax Ġesu xorob il-korla ta' Alla fuq is-salib 2000 sena ilu biex jibda d-dispensjoni tal-grazzja. Ġesu ġabna bojot dak li ma kienx jaf x'inhu dnub sar dnub literali. U Alla qasmu għalina biex aħna nkunu ġustifikati. 3 ħobżiet il-lut jagħmluha wkoll jaħsbu Abram, Iżak u Ġakob jieħdu tan-nofs u jmorru jaħbuha. Iżak qatt ma miet, Ġesu miet inħeba fl-infern mar iġib iċwievet tal-mewt u tal-infern u llum Ġesu huwa l-prinċep tal-prinċpijiet fuq l-art. Alla ħallas prezz kbir għalina fuq is-salib biex ninġabru qabel il-korla ta' 7 snin l-aħħar ġimgħa li qatt ma seħħet fuq l-art minħabba uliet id-diżubidjenza. Poplu talla, tibqgħux taħlu ħin, tħallix il-mobile jikkontrollak. Uża dak il-mobile biex tiftaħ għajnejn l-omja. Kun il-mer biex l-abbord ma jidħolx. Jekk ix-xitan ma jwaqfikx bil-persekuzzjoni kif qed joqtol fil-van nofsani hawnhekk jiżżewġek minn ġewwa. Jekk ma jwaqfikx jiżżewġek b'xi ħaġa li aljenak tikkontrollak taħli l-ħin. Ma nibqgħux naħlu ħin qed ngħixu fl-aħħar mumenti tal-istorja umana. Din hija realtà l-aħwa. U ħaddikom is-sinjali ta' żminijiet illum biex inqumu, biex inxamru l-kmiem. Ma nibqgħux inħarsu lejn xulxin. Ħaddikom check-up points. Jekk ma tgħaddux minnkom 100% li minnkom xultin tajbu quddiem Alla l-missier. Ġesu xorob il-kolla qamħa u għeneb intasru ta' jomna fil-ren fizikali għax qed ngħixu fil-ġisem biex inħossu biex nagħmluha bħala tifkira biex niftakru ma neħduwix fraġli din il-ħaġa li Ġesu mitu qam.
Eli, Eli, lama sabaktani għallu. L-unika darba li t-Trinità fl-eternità mar jinħeba ġiet mifruda il-Missir liberu l-Ispiritu Santu. ħaġa waħda Alla iddeċieda Alla li jagħmel din għalina biex jiġbor poplu qaddis irjali bla tebba arusa ta' Kristu. ħabbad nub tiegħi l-ewwel wieħed. Jiena ma ħanappunta lejn ħadd. Jiena iċ-check-up għalija ħanagħmel biss. Noah instab ġust fil-ġenerazzjoni tiegħu u kundanna biljuni ta' nies. Mhux ħanħares lejn l-lemin li jxelluk. Li jissalib biss ħanħares. Hija deċiżjoni li nsalbu dan il-ġisem kuljum biex ngħixu lesti. U nwoġbu lill-Alla because God is searching for those that please Him. Għax Alla jaf l-intenzjoni tal-qalb, jaf għaliex nitlaw fuq, jaf għaliex il-worshipper jitla jqimu jekk biex jaraw lilu, jew ix vera jagħti qima lill-Alla. Jaf għax immur inħabbar l-Evanġelju is-Sibt jekk biex niderjien biex ituni l-likes. I don't want them. I want people to be saved. Grazie mulej. Grazie bro. Romani 5 min vers 6. Grazie Ġesu. Kun infaħħar ismek Missir għal dejjem. Għax int ħaqqek u l-glorja u tifħir mulej. U grazzi li żommna mqajmin. Kun naf li fil-kelma tal-Alla Alla dejjem qed jitratta ma' tliet popli, mal-Lut, mal-pagani u mal-Knisja. Fil-kelma tiegħu dejjem qed ikun qed ikellem jew xi Lut, jew pagani, jew il-Knisja. Rumani 5 minn vers 6. Kristu ħapostna is-sostituzzjoni. Mela meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien miet għal ħżiena jien ħażin. Miet għal ħżiena. Issa m'għadniex imma, Bil-kemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġenerus, iżda Alla urina l-imħabba tiegħu. Urija l-imħabba tiegħu Alla. Not God is love, I want to live as I want. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina. Aħna li konna għadna midinbin, issa m'għadniex, issa ġustifikati. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu. Ismaħħa din, insalvaw permezz tiegħu mill-korla tal-Alla. Il-korla tal-Alla għadha qatt ma ntweriet. Ġesu biss raħħa l-korla tal-Alla fuq is-salib. Teħdux lajt li Malta, Maltin hawnhekk il-fidi tal-ġuġu, fraġli, ħadd ma jippersegwitak għal-mewt. Araw il-vant nofsani kemm qed jinqatlu Kristjani, qed jibku lill-Alla biex isalvahom, biex jiġi għalihom. Jekk meta konna għadna dewwa tal-Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm iktar u iktar u iktar issa li aħna ħbieb miegħu. Għaw xi ħabib ta' Ġesu. Għajdlu grazzi mela. Nħobbuk mulej, mingħajrek maħna xejn. Kemm aktar issa li aħna ħbieb miegħek mulej. Insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll falla b'sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Grazzi mulej. Iżajja 61. Sibu Iżajja 61.
Għawek ħanaraw għal xiexalla ma jistax jibda il-kolla tijaw laħwa. Din il-profesija twettqet meta ġie Ġesu fuq l-art, Iżajja 61, vers 1. Attenzjoni għad-dettall, attenzjoni għad-dettall. Jekk taraw dawn il-punti żgħar tapprezzaw il-fidi kuljum u minn xiex Alla ħelisna laħwa. L-ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, din profesija fuq Ġesu. Għax il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Batni ndewwi il-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs u biex inniedi is-sena tal-grazzja tal-mulej. Qed ngħixu fiha din. U jum il-vendetta, il-ġudizzju ta' Alla tagħna. Luqa 4. Attenzjoni laħwa. Ġesu mar fis-sinagoga u wettaq din il-profesija u għajnejn kulħadd issamru fuqu. L-ispirtu tal-mulej fuq qed jgħid Ġesu għaxu ikkonsagrani. Batni inħabbar lil-ħelsin lill-imjasrin. Inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja u nrott il-ħelsin lill-maħqurin. Dawn l-affarijiet narawhom kull ġimgħa f'River of Love. Qed ngħixu l-Evanġelju tas-Saltna tal-Alla. U nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Ara x'għamel Ġesu? Imbagħad reġa' għalaq il-ktieb. Taħ lura l-qaddej u għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu. Ġesu għamel l-ikbar koma fl-istorja tal-umanità. U għajnejn il-lot li kienu qed jistennew il-fidwa minn taħt il-ħakma Rumana u bdew jistennew feddej Messija li ħajeħlishom mid-dittatorjar Ruman. Ma ħabbrilhomx il-jum tal-vendetta. Għandi messaġġ kont pritkajtu minn hawnhekk il-ġurnata u il-jum u s-sija stabiliti minn Alla l-Missier fejn nispjega l-aħħar ġimgħa ta' Daniel li qatt ma saret biex tifhem is-7 snin kollha tal-Alla. Pawlu spjega f'Efesin 3 Pawlu Farizej tal-Farizej kien jaf it-Tora u t-Tanak l-Old Testament fuq ponot subajħ iżda meta derlu Ġesu u għamieħ u għallu trid tbati minħabba fija ta' kemm qtilt il-Knisja tal-Alla u trid ix-xandar il-Vanġelu mal-art kollha ġi Malta bil-grazzja tal-Alla emminna kollha u nemmen li għatfada l-effett tal-Evanġelju li ħabbar Pawlu fuq l-art. Pawlu tbellaħ meta f'Efesin 3 qal Alla ħebba dan il-misteru żmien tal-qedem li ħadd ma kien irrevelat lill-ebda profeta. Iżda lilu ġi irrevelat il-misteru tad-dispensjoni tal-grazzja. Iżajja 9, vers 5. Grazzi mulej. Dan il-misteru kien moħbi. Immassa aħna nistgħu nifmu. Anka l-Apostlu Pietru, apostlu li jgħix ma' Ġesu missu miegħu xorbu flimkien l-ilma, ma satax jifhem dak li Pawlu prietka. Iżda aħna llum għandna l-Iskritturi, illum għandna l-profesiji qed jitwettqu quddiem għajnejna u ħanorikom għaliex Ġesu sata jiġi fi żmien ta' Pawlu u ma satax jiġi sa mit-sena ilu. Iżda llum Ġesu iktar minn qatt qabel jista' jiġi għall-Knisja tiegħu. Iżajja 9 vers 5. Għax tweldinna tifel ingħatalna iben. Fully men, fully God. For God so loved the world that he gave
his only begotten son, fully man, fully God. Is-seta l-ewwel biċċa biss twettqet minnu dan. Prophecy B needs to be completed soon. As we sang, kif kantajna l-mulej, irrid jiġi u jarġa jieħu l-art. L-art qed tokrob, il-popli qed jokorbu. Il-ħażen ħajjiżdied. Dak li jissejjaħ li kien ħażin illum qed jissejjaħ tajjeb it-tajjeb saru jgħidulu ħażin. U ħafna nies jiddieħku bil-fidi. Imma Alla peress li huwa ġust xi darba se jgħid stop. Alla huwa ġust għalhekk li mħabba mhijiex iktar minn ġustizzja, huwa perfett. Meta jkun hemm bżonn li jieħu ġustizzja ħajħodha. Tweldinna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh. Saħħa ħajarfaħha fuq spallejh. U jsemmuh kunsillier tal-aġeb. Alla setan, missier għal dejjeb, prinċep ta' slim, kbira tkun setetu u slim blaqis fuq it-tron ta' David, il-governanza tiegħu bil-ħaq u s-sewwa ħajwettaqa u jisaħħaha minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċti tagħmel dan. End of his governance, there will be no end. Niftakru li Ġesu għadu qatt ma kien re fuq l-art. Ġesu l-ewwel darba meta laq il-ktieb ġi biex jirrikonċilja familja lura lejn Alla il-missier. Dik ix-xewqa li dejjem kellu mill-Ġenesi. Kif rajna il-Lut bdew jistennew ħakkiem, bdew jistennew liberatur li ħajeħlishom. Iżda Alla kellu pjanijiet ikbar għax il-moħħ tal-Alla mhuwiex il-moħħ tal-bniedem u l-fidwa estendija lej kulħadd, lej iswed, lej abjad, lej Ċiniż, lej Afrikan, lej Buddist, lej Kattoliku, lej Hinduist. Kull min isejjaħ isem il-mulej jemmel li huwa Alla li ġi fil-ġisem u meta liħu qam ikun salvat għal dejjem. Dik hija wiegħda minn Alla l-ħaj li ma jistax jikdeb. Ġesu bajrajt illum kif jiġi ma kidibx. Missieru l-adottiv Giuseppe u ommu Marija huma mit-tribu ta' David, mit-tribu ta' Ġuda. David li dejjem kellu l-governanza u wara 4 slate warajh tilfu it-tmexxija u ġew mirfusa mill-ġentili. Marija ġejja mill-linja ta' Nathan u Giuseppe minn ta' Salamun. Alla darba seħed il-linja li ġej minna Giuseppe, Ġekonaja, imma Ġesu m'għandux id-dem ta' Giuseppe. Ġesu għandu parti mid-dem ta' Marija u tal-Alla l-missier. Illum meta jiġi Ġesu bajrajt ħadd ma jista' jgħidlu ma tistax tkun il-gvernatur ta' Iżrael. Għaliex missieru l-adottiv u ommu huma it-tnejn mit-tribu ta' David. Bajrajt meta jinfetħu il-kodba quddiem in-nies Ġesu ġej u ħajirrenja mit-tron ta' David u s-saltna tiegħu mhux se jkollha tmiem. Luqa 21 ħantikom sinjal ta' żmien. Mit-sena ilu Ġesu ma setax jiġi. Iżda llum Ġesu huwa eqreb minn qatt qabel. Aħna il-ġenerazzjoni imbierka li ħanaraw dan kollu jitwettaq. Vers 29. L-ikbar sinjal ta' żminijiet. Talima mis-siġra tat-tin u qalilhom parabola. Ħarsu lejn is-siġra tat-tin u s-siġar l-oħra. Mhux waħda issa,
bħalma qallhom f'Mattew, oħrajn. Malli tarawhom jarmu qed jieħdu l-ħajja u jirnexxu, intom stess tintebħu li s-sajf diġà fil-qrib. Iftakru li l-apostli staqsewh meta ser ikun it-tmiem ta' żminijiet u tagħti s-saltna lura lill-Iżrael. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri kunu qafu li s-saltna ta' Alla hi fil-qrib. Illum permezz tal-Knisja s-saltna ta' Alla qiegħda ġafina, imma s-saltna ta' Alla dalwaqt ġejja fuq l-art ukoll. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel. Ġifieri din il-ġenerazzjoni li tara dan is-siġar li huma pajjiżi mhux ħajmutu. Is-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddux. Ġesu tagħna dawn is-siġar, dawn is-sinjali biex inkunu nafu l-istaġun. Data u sija ma tanix, imma 100% tkunu tafu kif taraw dawn jiffurmaw. Meta l-Imperu Ottoman ġie megħlub fl-ewwel gwerra dinjija, dawn is-siġar, dawn il-pajjiżi li fihom ħafna effett illum il-ġurnata x'qed jiġri fil-Van Nofsani, iffurmaw. 1. Saudi Arabia, 23 ta' Settembru 1932. U l-laqam ta' Saudi Arabia huwa siġra palma ta' tamal. 2. Lebanon, 22 ta' Novembru 1943. Il-laqam tagħhom u kif hemm impinġi fuq il-bandiera tagħhom hija siġra ta' ċedru. 3. Sirja, 24 ta' Ottubru 1945. Is-Sirja jgħidulhom u verament oriġinat is-siġra ta' Zebbuċ. 4. Ġordan, 25 ta' Mejju 1946. Siġra tal-palm jgħidula Ġordan. Hemm ħafna palm minħabba sħana u bisħana tgħix ħafna. 5. L-ikbar sinjal ta' żminijiet u jiena nemmen li mhux ħammut u ħanara l-Ġesu Kristu ġej għalija żgur. Jien nitkellem fuqi biss. U nemmen li fuqkom ukoll. Iżrael, 14 ta' Mejju 1948. Is-siġra tat-tin ħadet il-ħajja meta David Ben Gurion qabad flight fl-4 ta' wara l-sinar minn New York, niżel Tel Aviv dak l-airport illum jismu Ben Gurion Airport u Iżrael kif profetizzat fi Isaiah 66 verse 8, Ezekiel 36 verse 24, Jeremiah 23, Iżrael saret nazzjon f'ġurnata waħda għax Alla jiftaħ il-ġuf u Alla jalqu. Alla jsejħilha siġra tat-tin f'Ħosea 9 vers 10, Joel 1 vers 6 għal 7, Jeremija 24, Jeremija 8 vers 13 u jsejħilha siġra tat-tin f'Mikajja 4 vers 4. Petru qal f'2 Petru 3 vers 8 qal ġurnata waħda mal-mulej hija daqs 1000 sena u 1000 sena hija daqs ġurnata waħda. Niftakru li Alla għamel il-ħolqien f'6 ijiem u fis-7 jum irid jistrieħ. Jarġa'. U hemm nies f'dak il-passaġġ jgħidulkom li ħajmaqdrukom u ħajjiżżufjettaw bikom għax temnu f'daw l-affarijiet u jgħidulkom imġienen u fosthom fil-ġisem ta' Kristu. Jgħidulkom Kristu mhux ġej. Imma minn ma jafx daw l-affarijiet ħajibqa' sejjer minn ħażin għall-ar, jitqarqu u jqarqu. Vers 5 Pietru jgħidlek dawn jinsew għax iridu ħalli jgħixu kif iridu huma bla kontabilità. Għalhekk Alla għarraq id-dinja l-ewwel darba u tagħna il-qawsalla u l-moviment tal-alfabetiku
dawwar il-qawsalla f'sitta biex min għalih jgħix kif irid. Imma Alla qed iħares, Alla huwa paċenzjuż, Alla huwa ġust. Luqa 13, vers 31. Pawlu kien jaf li Ġesu kellu jiġi qabel il-korla, kellu jiġi qabel il-ġudizzju fuq l-art. Ġesu seta' jiġi meta kien hemm Pawlu għaliex Iżrael kienet nazzjon kif in illum il-ġurnata u kellhom it-tempju. Ġifieri l-Antikrist seta' jidher. Pawlu għalinna li l-Antikrist ħajjidher fit-tempju, imma sakemm hawn dik ir-reżistenza li titkellem il-verità, dik ir-reżistenza li tgħidilhom x'inhu raġel u x'inhu mara, x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, abort u waqtil, eutanasja u waqtil, Alla jieħu l-ħajja biss. Sakemm hawn intom l-Antikrist ma jistax jimmanifesta. Kif Alla jieħu dawk in-nies, l-Antikrist ikun jista' jiġi bl-aġenda perversa liberali minn qiegħ l-infern tiegħu, imma lissa ma jistax jieħu kontroll ta' din id-dinja għaliex hawn in-nies imqajma bil-lampa qed jarmu id-dawl u Alla meta jiġi f'nofs il-lejl qed jarhom jixalu bil-musbieħ. Kif jieħu l-dawk li qed jixalu għandhom iż-żejt mimli, l-Antikrist ħajamel xalata bid-dinja u ħajqarraq. Iżda min jaf daw il-kliem illum m'għandu skuża biex jgħix lest, jgħix imqajjem. Luqa 13. Ġesu urina fil-kelma tiegħu li hemm 7 dispensjonijiet. Hemm dispensjoni tal-innoċenza, tal-kuxjenza, tal-gvern uman, tal-patriarki, dispensation of law, grace u hemm il-millennium, 1000 sena renju ta' Kristu. L-innoċenza qabel daħal id-dnub, tal-kuxjenza sal-arqa meta tagħna l-qawsalla. Gvern uman, human government, minn Noa sa Nimrod meta bena it-torri ta' Babel, in-nies ġew flimkien biex jagħmlu l-ħażen u jilħqu lill-Alla kif iridu huma mhux kif irid Alla. Alla niżel u ħawdilhom il-lingwi. U mbagħad Alla permezz tal-patriarki sab il-Abram u għamel weda miegħu. Komplija Miżak u konsolidaħħa ma' Ġakob li biddillu ismu Iżrael. U llum nafu li l-art hija Iżrael minħabba il-kelma tal-Alla. Alla li ma jikdibx. Meta tkun issejjaħ lilek innifsek Kristjan u ma tafx qal Alla qed turini kemm ma tafx minhu sidek Ġesu Kristu. U mbagħad Alla minn bniedem wieħed u minn ġal-Eġittu ġab u forma nazzjon tagħhom il-liġi, ġi Sidna Ġesu Kristu wettaq il-liġi minħabba n-nom tagħna x'aħna mhux kapaċi wettquha biex aħna nkunu ġustifikati. U fetaħ il-grazzja meta bagħat l-Ispirtu Santu fuq il-Knisja u hemmhekk bdiet id-dispensjoni tal-grazzja. U t-tok tas-sitjum kif rajna Pietru qal ġurnata waħda hija daqs 1000 sena u 1000 sena hija daqs ġurnata waħda mal-mulej. U jekk taraw l-Evanġelju ta' Ġwanni, Ġesu kien dejjem jagħmel jumejn ma' Samaritani li kienu jitqiesu ġentili, iftakru meta kienet fi il-bir. U wara jumejn imur fit-tielet jum ġo Ġerusalem. Jekk tarawha kontinwament fil-kotba ta' Ġwanni, mit-tieni għat-tielet. Infakkarkom li Ġesu ġi u bat l-Ispirtu Santu fl-4000 sena tal-art. 2000 sena grazzja waslu biex jintemmu dal-waqt. Ommijietna raw l-Iżrael issir nazzjon. Umu minn hemm poplu talla min għandu widna jisma' x'inhu jgħid l-Ispirtu Santu lil-Knejjes.
Alla għadu ma kienx ir-re fuq l-art. Ġesu ġej jibni it-tron tiegħu, l-ewwel ġej għall-Knisja u mbagħad jiġi mal-Knisja. Fit-tielet jum Hosea 6 he will revive Israel because they are going to repent. Araw x'qallu Ġesu jitħassar lil Ġerusalem. Luqa 13 vers 31. Is-sitt jum wasal biex jintemm l-aħwa u jkun fadal l-aħħar ġimgħa ta' Danjel. Min ma jafx l-aħħar ġimgħa ta' Danjel morru waraw il-messaġġ li pritkajna minn fuq dan il-pulptu li jservi lil Malta u lil Lawdex. Il-jum u sija stabiliti minn Alla l-Missier għaliex Alla jridna ngħixu mqajmin biex ma nibżawx, mhux biex ma nagħmlu xejn, ma biex ngħidu n-nies li Ġesu qorob. Li Ġesu wasal biex jasal, biex niftħu l-għajnejn l-omja, biex jersqu għandu jirċivu l-maħfra ta' dnubiet għal-ħajja ta' dejjem. Ġesu jitħassar lil Ġerusalem. Dak il-ħin stess resqu fuqu xi Fariżej u qalulu mur itlaq minn hawn għax Erodi irid joqtlok. U Ġesu qalilhom morru għajdulu lil dak il-volpi ara jiena nkeċċi ix-xjaten u nfejjaq il-mart. Illum l-ewwel jum u għada it-tieni jum u t-tielet jum nasal fit-tmiem tiegħi. L-ewwel jum u t-tieni jum nkeċċi u nfejjaq in-nies bil-Knisja tiegħi u t-tielet jum niġi għal Iżrael biex insalta minn Ġerusalem Iżrael u s-saltna tiegħi mhux ħajkollha tmiem u kull irkoppa titmil u kull il-sin irid jistaqar li Ġesu Kristu l-mulej għall-glorja tal-Alla l-Missier. Madankollu llum u għada u pitada jeħtieġ li nissokta t-triq tiegħi għax m'għandux ikun li profeta jinqered barra minn Ġerusalem. Ġesu rid imut f'Ġerusalem. Ġerusalem, int li toqtol il-profeti u tħaġġar il-messaġġiera li jibatlek Alla. Kemm rid niġbor lil uliedek bħalma l-qroqqa tiġbor fil-flieħes tagħha taħt ġwejn ħajja u inti qatt ma rid ara darkom Iżrael qed iħalluwilkom ħerba u ngħidilkom issimgħu għadi il-promise because they are going to seek him in the end. God has not left his promises għax Alla huwa Alla ta' patt u ma jerġax lura minn kelmtu huwa fidil dak li wiegħed. U ngħidilkom li mintom se terġgħu tarawni sa dakinhar li tgħidu Baruch haba Hashem Adonai. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ejdu lill-Kristjan li jgħix il-Pakistan, is-Sirja, l-Iran, irrid ngħaddi bit-tribulazzjoni biex nissaffa, biex nixtob il-korla tal-Alla. X'tgħaddi bil-korla tal-Alla mela ma fhimx għamel Ġesu għalik. Ġesu xorob il-kolla lija l-ewwel wieħed biex ma ngħaddux minnha għal dawk is-7 snin li ħajħallas id-dinja bil-ġustizzja kbira tiegħu meta jiftaħ l-iskroll. Denju l-ħaruf jiftaħ l-iskroll. Iftħu mulej. Zakkarija 12 vers 10 jgħid huma ħajħarsu lejh u ħajjibkuh lil dawk li nifduh. Ħajjejru għalina x'sraqni ulhom għal 2000 sena. L-Lud ħajjiġu lura. Tutjert ħajkun hemm ġenoċidju fuq il-Lud tgħidlek f'Zakkarija. Jekk hemm 9 biljuni, 6 miljuni ħajgħaddu taħt in-nassa tal-Antikrist u l-pajjiżi kollha li qed jitqarqu mis-CNN, mill-BBC, mid-Daily Mail, mill-Al Jazeera, iffinanzjati kollha mill-Qatar biex il-popli jemnu l-gideb tal-medja soċjali, lanqas jafu verament u fejn hemm il-ġenoċidju tal-Kristjani ma nisimgħu xejn. Kemm qed jinqatlu nies u ma naraw xejn, kollox il-Lud jeħlu, il-Lud ilhom jaqraw 2000 sena b'kidba.
hemm minnhom żgur li jiżbaljaw. Imma nofs li hemm hija minn aġenda qarrieqa minn qiegħ l-infern. F'Zakkarija 14, versi 4, Ġesu ħajinżel magħna. Ġesu ħajinżel magħna u l-Lut ħajħarsu lejh. Jekk hemm 9 miljuni, 3 miljuni ħajkunu l-Ġordan, il-Petra u ħajaraw il-Ġesu. Ġej magħna sejjer jeħliżhom mid-deżert. Apokalissi 3, vers 10, ħanalqu b'din. Grazzi mulej. Hekk għajdilhom il-dawk li qegħdin fil-Pakistan bħalissa l-Iraq, is-Sirja. Ħanoqgħu ta' biex inxandar l-Evanġelju għax għandu bżonni bħala evanġelist. Ma nafux hemm miktub l-aħwa. Ejja narfu, anzi Alla rid jurina li mhux ħanaddu mill-korla talla ħalli nkunu qlubin, ħanejxu bold, ħanxandru l-Evanġelju bla biża. Speċjalment Malta għandna din il-libertà, għandna d-demokrazija taħdem favorina, ejja neħdu vantaġġ, ejja nxamru l-kmiem, ftit fadal ftit. U meta tintilef l-affarijiet tal-mulej ma tintilix fid-dnub, ma tintilix fil-gossiping, ma tintilix tara kif qed jgħix ħadd ieħor imma tara kif qed tgħix inti biss. Iż-żmien huwa qasir, il-mulej qorob. Anzi ħanorikom kif aħna mhux ħanaddu mill-korla talla tu Tessalonkin 2 minn vers 1. L-Ispirtu Santu kien ċar. Irridu nifmu fid-dispensjonijiet biex nifmu x'inhi tribulazzjoni. Irridu nifmu kemm laqgħet Sidna Ġesu fuq is-salib. Għaliex l-aħħar 7 snin Alla ħajjiftaħ l-iskroll, ħajkun hemm dawk li jgħidulu qaddis li huma mifdija mill-art. Huwa ħajħoll l-ispirti li hemm f'Zakkarija 6 li jidhru bħal żwiemel u jeħtlu fin-nies għall-gwerra, għax-xabla, għall-ġuħ, għaliex in-nies meta turija l-imħabba, meta turija tjubija, tabbużak, tixrob minnek. Ma tapprezzax, imma kif tara l-gwerra ġejja, kif tara x-xabla ġejja, kif tara l-ġuħ ġej, ħatajjat isem Alla u l-ikbar revival ħajkun fit-tribolazzjoni. Tibżax tiżra, tibżax tgħidilhom xejn. Il-kelma tal-Alla qatt ma tmur lura vojda, imma takkomplixxi dak li wettaqnija biex tagħmel xabla. Ibatu għajdulhom xejn, tibżawx. Ħajjiftakru x'kontu tgħidulhom żgur għax Alla kitibha fil-kelma tiegħu. Mass evangelizm ħajkun hemm Apokalissi 7 jitilgħu bir-ruħ fl-artal. Iżda aħna Filippin 2 ninataw ġisem glorjuż bħal tiegħu, ħaninżaw dan il-ġisem u aħna l-unika kreazzjoni għalhekk inxandru il-mewt tal-mulej sa ma jerġa' jiġi. Għaliex aħna ninżaw ġisem bħal tiegħu glorjuż li ma jitħammitx u ħajjibqa' eternu, ħajidħol fi sħaba u ħajmur quddiem it-tron talla u ħajfaħru. Grazzi mulej. 2 Tessalonkin 2. Grazzi mulej, kun infaħħar ismek missier. Kemm inti Alla tajjeb. Wisq. L-aħwa għal dak li għandu x'jaqsam. Dawn Pawlu ħareġ din litra minn dak li x-xitan prova jagħmel fuq il-Kristjani, bdew jinqatlu ħafna nies dak iż-żmien Kristjani u bdew jaħsbu li tilfu il-ħatfa tal-Knisja, bdew jikdbulhom qalulhom qed imutu ħafna nies għaliex Alla ħallikom hawn tliftu il-ħatfa. U Pawlu minn dak li għadu ġab, mill-lumi li ġab ħareġ illuminata. L-aħwa għal dak li għandu x'jaqsam mal-miġġa ta' Sidna Ġesu Kristu u l-ġema tagħna biex ninaqdu miegħu il-ħatfa. Nitolbukom ma tgħodux tħawdu raskom malajr u tinħasgu bħalli kieku il-jum ta' Kristu wasal. Bil-Malti qiegħda jum il-mulej. Jum il-mulej huma dawk is-7 snin korla fuq l-art. Dik il-jum ta' Kristu li qed tiġi.
u la jekk tkunu imnebħin mill-ispirtu u lanqas jekk tisimgħu xi kelma jew taqraw xi ittra ta' parsi minn Anna. Għaliex bdew jiffirmaw bil-firma ta' Pawlu u jqarqu bihom. Tallux il-min qarraq bikom bl-ebda mod. L-aħħar jum, l-aħħar 7 snin ma jkunux magħna. Qabel ma tkun seħħet ir-rewwixta jibda jkun hemm inqas fidi fin-nies u jibdew jitwarbu mill-verità u jinkixef il-bniedem ta' dnub ikkundannat għat-telfien, attenzjoni, u li jqum u jintrafa fuq kull ma jġib l-isem ta' Alla jew kull ma qum meqjum il-bnedmin sabiex hu stess joqgħod bil-qiegħda fit-tempju ta' Alla u jsejjaħ lilu innifsu Alla. Isimgħu Pawlu, ma tiftakrux li dan kollu konna ngħidulkom meta kont fostkom u issa intom tafu x'qiegħed iżomm, tafu x'qiegħed iżomm, tafu x'qiegħed iżomm, tafu x'inhu raġel, tafu x'inhu mara, talmuhom kif suppost il-uliedkom, mela inkom qed iżommuh, mhux ħajkun hawn dawk in-nies hawn. U intom tafu x'qiegħed iżomm li dan ma jseħħx għalissa qabel żmienu tassew li l-misteru tal-ħażen ġa qiegħed jaħdem biex wafja kissirna sa bil-ħażen bil-fors tibda minn ximkien il-mara ma twellitx mal-ewwel kif l-isperma tintaqa' mal-bajda għalhekk lu ġieħ taħlas tassew li l-misteru tal-ħażen ġa qiegħed jaħdem imma kull ma għandu jiġri ma jiġrix qabel ma jkun twarrab min nofs dak li issa qiegħed irrażnu kompli rażżan jgħix il-ħajja ta' Kristjan. Uża d-demokrazija, uża l-platform li takalla inqar il-mobile, tħallix ix-xitan jikdiblek il-kelma tiegħek fiha l-qawwa jiswed jitkellem Ġesu minn ġa fikom. Għajdulhom Ġesu. Imbagħad kif jitneħħilek li trażżan jinkixef il-ħażin u l-mulej Ġesu joqtlu bin-nifs fommu wara dawk l-aħħar 7 snin u jeqirdu bid-dija tal-preżenza tiegħu. Apokalissi 3 vers 10. Ħannalqu b'din, grazzi mulej. Nfaħruk Misir Qaddis, grazzi dan il-patt glorjuż li għamilt magħna. Nfaħruk li ħateħlisna mill-korla li ġejja u tajtna ħafna iktar minn dak li ħaqna. Apokalissi 3 vers 10 sa 13. Talli inti ħarist it-talim tiegħi dwar is-sabar. Jiena wkoll inħares lilek mis-sija tat-tiġrib li ġejja fuq id-dinja. Mhix fis-sija jew waqt is-sija, mis-sija inħares lilek mis-sija mhux waqt. Ta' tiġrib li ġejja fuq id-dinja kollha biex iġġarrab lil kull min jammar fl-art. Dal-waqt niġi żomm sħiħ f'dak li għandek biex ħadd ma joħodlok il-kuruna tiegħek. Ir-rebbieħ nagħmlu kolonna fit-tempju tal-Alla tiegħi minn fejn qatt iżjed ma joħroġ u fuq u nonqox isem Alla tiegħi, isem il-belt ta' Alla tiegħi, Ġerusalemm il-ġdida li nieżla mis-sema mingħand Alla tiegħi u l-isem il-ġdid tiegħi. Min għandu widnejn ħajjisma' xi jgħid l-Ispirtu lill-knejjes. Totorx issa. Ħafna nies qed jaraw kif inti tgħix. Ħafna iktar milli tista' taħseb jew timmaġina. Ħafna nies jafu li intom il-poplu ta' Alla. Anke jekk ma jarukomx, meta tagħmlu tajjeb mhux ħajdulkom, imma jekk xi ħadd jiżloq ser iseħħu affarijiet tal-għaġeb fuq l-art. Għax l-art xorbot ħafna dnub. Ejwa donni, please. L-art xorbot ħafna dnub l-aħwa u ħajseħħu affarijiet li mhux ħajwaġġawna lilna, imma intom ħatużawhom
biex tevangelizzaw bihom. Pawlu fl-Atti 28 uża l-liġi u l-profesiji biex jevangelizza. Tiddejjaqx tuża l-profesiji biex tevangelizza. Ħu opportunità minn dan kollu għax sama Ġesu jaħtaf l-arusa tiegħu se ġib nies quddiemek. Huwa ħajġibhom in-nies qudiemhom. Alla ħajġiblek in-nies. Totorx issa, kemm ilek tistenna jekk hux ħajkellmek xi ħadd fuq Ġesu. Lilek ħajuża Alla, in-nies bl-affarijiet li ħajseħħu fuq l-art ħajjiġu jistaqsuk x'inhu jiġri għaliex inti taf lil Alla u inti taf il-kelma tiegħu. U Alla mhux qed ifittex il-kumdità tal-bnedmin imma qed ifittex is-salvazzjoni u l-fidwa tar-ruħ tagħhom. Dak qed ifittex Alla. Dan hu check-up li rrid ngħidilkom illum. Aħna nistgħu naqgħu f'reliġjon. Tista' tgħid jiena ħammur l-erba' biex neħlisha jew is-sieb biex neħlisha. Taqgħux f'reliġjon l-aħwa, ejja nafsu flimkien u nagħtu dak li ħaqqu Alla x'Alla ħaqqu ħajjitna sħiħa. Tu, inti grat għal dak li għamel għalik Ġesu. Grat. Kull jum, kull ħin, kull moment. Mhux quddiem in-nies anke waħedna. Bħoss kompassjoni l-mitluf. Meta tarhom, meta tara xi ħadd tad-dinja anke xi ħadd ma jaħamlikx, tiġik dik il-kompassjoni tara kif raħ Ġesu bla raj. Check-up tal-qalb l-aħwa. Għaliex in-nies anke xi ħadd jiġi bżoq li f'wiċċi, dak li ħajgħaddu minnhom huwa tal-biki, tal-waħx minn dak li ħelisna Alla minn fuq li ġej fuq l-art. Fuq. Tistħis semmih isem Ġesu inti. Man-nies ġieli tajt li inti ta' Ġesu man-nies ix-xogħol u hekk jew is-supermarket. Alla meta ġie Arwien miet fuq salib għalina l-aħwa, tistħux. Darba kien hemm vers u minn dak inqas waqaft, jekk inti tistħi minni quddiem niesek, jiena nistħi minnek meta tiġi quddiem l-anġli tiegħi u l-missier fis-saltna tas-sema. U minn dak inqas waqaft. Xejjen farfar il-mistħija, tistħux. Check-up ieħor. Jekk tħares madwarek, hawnhekk ħarsu lejn xulxin. Kapaċi tkellem lil kulħadd li hawn. Jekk li għandek problema quddiem Alla 100%. Jekk ma nistgħux inkellmu nies li jiġu hawnhekk li huma mifdija bid-demm ta' Ġesu Kristu, għandna problema kbira l-aħwa. Jiena nħobbkom ħafna, nħoss l-imħabba tal-missier lejkom. Ma tlax biex niderjen. Jekk jista' jkun jiġi għalina Ġesu malaj, imma sa ma jiġi, nxamru l-kmien flimkien, naħdmu jitfejt, ma nfittxux li noqogħdu nidru sbaħ minn ħadd ieħor, u mbagħad Alla jippremjana Alla jgħidilna idħlu ġewwa għaddej fidilu tajjeb tiegħi. Aħna tinfittxu dik biss, mhux tinfittxu l-proset, mhux tinfittxu il-likes, mhux tinfittxu xejn. Jiena nħobbkom, Alla jħobbkom iktar minni żgur. Jiena nixtieq li kulħadd jasal jaraf minnu Sidna Ġesu Kristu, għalhekk illum inti li qed tismana llum hija kelma għad-dinja kollha, hija kelma għan-nazzjonijiet kollha, anke jekk ma temminx xorta ħajjiġru fuqek dawn l-affarijiet għaliex Alla huwa ġust, Alla tagħna s-sinjali ta' żminijiet biex ma norqdux imma biex ngħixu imqajmin. Alla kif taċċettah qalbek verament deċiżjoni huwa jikteb ismek fil-ktieb tal-ħajja Ġesu li kieku kont inti biss ħatemmen fih illum il-ġurnata anke kif tisimgħu l-bot minn din id-data tal-messaġġ. Alla Ġesu Kristu jaffillek anka jekk tisma' dan il-messaġġ meta l-poplu talla l-Knisja talla ma tkunx fuq l-art. Ġesu ħajibqa' jsalva l dawk li jsejħu lill-ismu għax isem Ġesu ifisser salvazzjoni. Ġesu mar fuq is-salib
deċiżjoni mhux il-bniedem batu hemm, imma huwa ddeċieda li jkun is-sagrifiċċju perfett quddiem Alla il-Missier biex iwettaq il-liġijiet tal-Alla u jeleb l-ispirtu ta' dnub u jeleb l-ispirtu tal-mewt. Jekk inti taraf li Ġesu ġie fuq l-art miet għal dnubiet tiegħek personalment u titolbu maħfra, Alla jaħfirhomlok. Emmen li Ġesu qam fit-tielet jum minn bejn l-imwiet kif hemm miktub. U għamlu sidek u salvatur, mhux pal pakkagall, imma b'deċiżjoni li verament titqum u tafas il-pon u xammar il-kmiem. Tajdlu mhux aktar jien li ngħix imma inti ġafija mulej. Alla verament jara l-qalb, jaħfirlek dnubietek kollha u jismek u jikteb ismek fil-ktieb tal-ħajja. Sa dakinhar aħna nsellmulkom u nistidnukom biex tkunu magħna kun nhar ta' Sibt fis-seba' il-ħadd fl-10 u bħallum l-4 fis-7 fejn naqdu Alla l-ħaj, Alla li jfejjaq, Alla li jeħles u Alla li jagħti ħajjiet ġodda u jikteb ismijiet ġodda fil-ktib tal-ħajja. Aħna m'għandniex aġenda personali, imma aħna nxandru l-Evanġelju tas-saltna tal-Alla biex in-nies ikunu salvati u jmorru ħdejh immedjatament kif jalqu għajnejhom. Għaliex Alla ġej mhux għar-reliġjon, Alla ġej għal-familja minn kull tribu, nazzjon, razza u lingwa. Il-paċi magħkom. Semu lej.